Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-glorja. Ġesu jibgħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna għalik jisma taltana, dak li twelit għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrina dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw raba misteru minn tal-glorja, Sitna Marija tiġi mtella s-sema biruħ il-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.